B'investiment ta' 16 miljun euro ġiet inawgurata żona l-kunċerti fil-Park Nazzjonali ta' Malta f'Taqali. Il-proġett li ġie inawgurat mill-Prim Ministru Robert Abela se jara li ż-żona tkun magħmra bl-aqwa teknoloġija u faċilitajiet sabiex tilqa' kunċerti tal-ogħla livell u anke attivitajiet tal-massa. Ser ikollha dressing rooms, backstage taħt l-art, klinika, control room tas-sigurtà, żewġ design kiosks il fuq minn 100 kamra tal-banju u parkeġġ għal 500 vettura fost oħrajn. Matul l-inaugurazzjoni, il-Prim Ministru qal li dan il-proġett huwa parti minn kullana fl-akbar riġenerazzjoni ħadra li qed issir f'Taqali. Huwa eżempju ta' proġetti li qed iwettaq il-Gvern madwar il-pajjiż kollu. Fakkar kif minn fabbrika tal-konkrit fejn kien jiġi mur mill-iskart tal-industrija tal-kostruzzjoni, issa wara ħafna sfidi anke sabiex tittieħed l-art lura, iddawar fi spazju miftuħ għan-nies. Telaq minn sfida. Sfida li hawnhekk 5 snin ilu kienet fabbrika tal-konkrit, kien spazju illi fih kien jiġi mormi l-iskart tal-industrija tal-kostruzzjoni u kien hemm sfidi kbar kemm biex tieħu l-art lura biex issir ir-reklamazzjoni ta' art li inawgurajna llum hija ta' ekwivalenti ta' 5 grounds tal-futbol. Imma kien hemm ir-rieda u kien hemm id-determinazzjoni. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-xogħlijiet pubbliċi Chris Bonnet spjega kif dan il-post jissimbolizza l-impenn tal-Gvern fil-ħidma tiegħu għall-bidla proattiva li twassal għat-titjib tal-mod kif il-poplu jgħix u jaħdem. L-ikbar faċilità ta' kunċert organizzata illi għandna fil-pajjiż, l-art, apparti l-art ta' terf li tista' tintuża mbagħad bħala picnic area wkoll mal-kumplament tal-park għandek taħt dan il-post għandek il-dressing rooms, għandek il-bathrooms, għandek l-amenitajiet kollha li għandek bżonn biex tagħmel kunċert sura ta' nies. Bħala parti mix-xogħlijiet li saru tħawlu wkoll mal-1500 siġra u arbuxell li l-koll se jiġu misqija bl-ilma tax-xita li se jinħażen f'ġibjun taħt l-art. Is-Segretarju Parlamentari għax-xogħlijiet pubbliċi Omar Farrugia qal li din iż-żona mhix se tkun biss il-post fejn it-tfal, iż-żgħażagħ, il-familji u l-anzjani jmorru jirrilassaw. Imma wkoll post fejn wieħed jista' jagħmel memorji sbieħ fl-akbar spazju miftuħ li wettaq il-Gvern. Il-kap ta' taqsima tal-Park Nazzjonali ta' Malta f'Taqali, Jason Mikallef, spjega kif iż-żona l-kunċerti u park rikreattiv ġdid tal-familji iżid mal-kullana ta' spazju ħodur ġodda fil-Park Nazzjonali ta' Malta f'Taqali.